għall-ewwel darba b'mod esklusiv fuq il-programm tagħna. Ejja naraw flimkien. Kien magħruf ta' ħafna flus, imma qatt ma rajtu jbus, u f'dinjietu darb mitluf, dejjem waħdu rajtu jħuf, aktar ġitra kif akkwista, għal-butu dejjem irsista, għaxex f'dinja materjali, favorih kien id-destin. In-nies jafuh bħala senjur, bil-ġid kien donnu ser ifur, jgħix ġo palazz qisu miniera, fit-tarf ta' triq mal-kantunera, titkellem miegħek il-tumur, dejjem biġlek pulit idur, ħadd ma jaf xemm wara l-portiera, fit-tarf ta' triq mal-kantunera. Is-senjur x'jien ma kellux ħin, x'inlestalin qudwa waħda dirsinjar, imdendel ħdejn il-fanar, il-palazz għall-bejħ jinsab, fi ftit jiem xi ħadd ma xtraha, xarreġidu mal-batuti, qassam kull ma kellu xjuri, kemm ferħas ma' kull tbissima, xtaq li dawwar lura żmien. In-nies jafuh bħala senjur, bil-ġid kien donnu ser ifur, jgħix ġo palazz qisu miniera, fit-tarf ta' triq mal-kantunera. Issa s-senjur m'għadux l-istess, u fi flus tilef l-interess, in-nies ħabbewh u daru miegħu, ma kellhomx ħiel waslet tiegħu, qassam kull soltu spiċċa b'xejn, u ħadd ma fehem għaliex għalfejn, ħadd ma kien jaf li kien marit x'jiswa l-ġid. Kienu jafuh bħala senjur, bil-firġ ġo qalbu qed ifur, neħħa l-palazz qisu miniera, fit-tarf ta' triq mal-kantunera. Issa jitbissem il-kulħadd u għarraf minnu kull beżat, issa minkixfet il-portiera, fit-tarf ta' triq mal-kantunera. Għas-senjur fqir wasalet tmiem u skada l-ħin. Kif għadna fil-bidu ta' din l-iskeda, aħna jiena xtaqt verament nuża dan il-programm bħala plattaforma talent li għandna Malta u għandna ħafna talent, u żgur li Xeris mhijiex eċċessjoni għal dan li qed ngħid bħalissa. Grazzi tal-li tajtna nuru dan il-video l-ewwel darba. Grazzi lilek tal-opportunità, napprezza ħafna. Is-Sinjur jismu dan il-tisimha il-kanzunetta xek. Hija diska ngħidu hekk tolqot il-soċjetà tal-lum. Bħala diska bħala messaġġ huwa wieħed invoga ħafna li llum tant sirna nies li nibbażaw ħafna fuq il-materjaliżmu u fuq il-flus u fuq il-ħwejjeġ li ma napprezzawx dak li hemm madwarna, ma napprezzawx is-saħħa tagħna, ma napprezzawx in-nies ta' madwarna, l-kumpanija tant li jisna ninqataw f'dinja għalina. U dak kull messaġġ tas-Sinjur bbażata wkoll fuq l-istorja ta' Scrooge, dak biex ngħidu hekk il-qammil li moħħu biss biex jara l-affarijiet tiegħu, u fil-verità mbagħad tant kien mimli bil-ġid li m'għandunax fil-problemi li kellu hu stess, li hija wkoll problema reali fis-soċjetà tal-lum.
Kif bdiet il-ġerni ta' din il-diska? Sitħodna ma mit-triq kif bdiet u kif? Din is-song ġiet maħsuba biex tinħadem għal tal-poplu. Fil-fatt konna ħdimnija fl-2015 Il-kanzunetta. Eżatt, il-kanzunetta, ma l-kanzunetta ovvjament ma ddiċ, però aħna emmenna ħafna fija. Emmek u koll naraw xi ritratti tal-behind the scenes tal-video. Irna xiela mbagħad tasal fis-semifinali u anke fil-finali tal-Għajna tal-Poplu kif naraw ukoll waqt il-live performance hemmhekk fl-2016 u dis-sena wkoll iddeċidejna li naħdmu il-music video tagħha. Il-music video kien produced jekk Eżatt, minn grupp ta' studenti tal-MCAST. Tal-MCAST. Eżatt. Jiena di il-fatt li ġiet bħala music video kellu x'jaqsmu wkoll studenti magħhom bħabba li studenta wkoll nifhem u vera apprezzajt ix-xogħol għax vera kienu tim professjonali u ħdimna bħala tim. Ġifieri kien hemm kemm l-idea tagħhom u kemm l-idea tiegħi u wasalna prodott fl-aħħar mill-aħħar verament mixtieq. Kemm tieħu pjaċir meta tkanta bil-Malti xi tfisser għalik dik il-ħaġa? Il-fatt li studenti tal-Malti naħseb ukoll ikompli jżid ma' dan l-element. Però nqis li nnifsi bħala bniedma patriottika ħafna, l-lingwa Maltija nħobbu ħafna u naħseb hija l-iktar lingwa li nħobb inkanta biha għax verament tkun taf x'qed tkanta u tkun tista' tesprimi iktar lilek innifsek. Kombinazzjoni kien hawn il-Maestro Joe Brown reċenti fuq il-programma jbdina ngħidu l-ewwel beda jsemmi kif kanzunetti bit-Taljani insomma mingħajr ma trid ma tistax ma tħobbhomx għax hemm ċertu element ta' sbuħija fihom. Imma l-istess beda jgħid ukoll għall-Malti. Għall-Malti, ekku. Li meta tkanta diska bil-Malti mingħajr ma trid id-diska tinstema' aħjar. Ekku. Nixtieq qabel ma nagħlaq insaqsik forsi xi pjanijiet li għandek inti għall-karriera tiegħek fejn tixtieq tmur. Pjanijiet bħalissa qed naħdmu aktar fuq diski oriġinali, naraw festivals ukoll li ġejjin kemm lokalment u anke biħsibna wkoll naraw festivals ukoll li ħajsiru barra minn Malta u aktar dejjem inkompli nistudja għax kif jgħidu aktar ma tikber iktar dejjem sabiħ li tibqa' titgħallem. Proset, vera nħu pjaċir nisimak għax għandek vuċi verament powerful, ma nistax naħseb f'aġġettiv aħjar minn powerful, għax verament it's very diva-like. Proset. Grazie ħafna. Keep it up. Grazie ħafna tal-li ġejta għek fuq il-program tagħna. Jekk forsi n-nies jistgħu jiraw il-video jerġa' jaraw ħajkun online immaġina issa fuq il-Facebook page. Eżatt, fuq il-Facebook page tiegħi u anke ħajkun fuq l-internet ukoll bħala YouTube u affarijiet hekk. Grazzi. Thank you Xerissa li kont magħna. Grazzi lilkom bħal dejjem minn hawnhekk ukoll nirringrazzja l-sponsors tiegħi lil Pierre Camel Hairdressing ta' Xari, lil Korta Fiel ta' Bay Street tal-ħwejjeġ tiegħi, lil Diamonds International kif ukoll lil Vision Opticians. Ħanifqu għal pawża ta' teleshopping wara ibqgħu magħna għax ħanerġgħu nitkellmu fuq il-Malta fil-festival saqsejtuna ħafna mistoqsijiet dwaru ħanipprova kemm jista' jkun nirrispondi dawk il-mistoqsijiet kollha fir-Rock Line li jmiss. Ibqgħu magħna. Dak